Id-Depiro Sports Club implementa numru ta' inizjattivi bħala parti mill-proġett Safe Sport, iffinanzjat mill-iskema tal-proġetti tal-għaqdiet volontarji il-VOPS tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Dan inkluda xogħol infrastrutturali, riżorsi, taħriġ u outreach li l-kol se jwassal l-ambjent sportiv aktar sigur. Ir-riżultati ta' dan il-finanzjament ġew murija lill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli waqt żjara li għamlet għand id-Depiro Sports Club fl-Imtarfa. Il-klabb installa żewġ AEDs u investa wkoll first aid kits, saru korsijiet tal-ewwel għajnuna u oħrajn fokati fuq l-inklużjoni u d-diversità u anke nħolqot policy li tifoka kemm fuq ir-responsabbiltajiet lejn l-istudenti kif ukoll l-integrità sportiva. Meta tkellem dwar l-istorja tal-klabb, il-kap eżekuttiv Ruben Baldacchino spjega kif il-klabb beda mill-volontira u allura fondi bħal dawn jgħinu ħafna. Fl-aħħar sentej u nofs bdilna l-isem għal Depiro Sports Club għax ovvjament għandna outreach kbira fejn se noffru diversi affarijiet fosthom il-volleyball, ġimnastika, il-netball, apart il-basketball, programmi ta' grassroots ta' tfal u ovvjament għandna l-settur ta' edukattiv fejn għandna summer schools tagħna li operaw fis-sajf, noperaw minn l-Imtarfa, Kirkop u Gżira, nagħmlu outreach fil-komunità u nagħmlu wkoll xogħol fl-iskejjel primarji. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo innota kemm iħallu ġid dawn il-proġetti li ma jispiċċawx meta jiġi konkluż il-proġett imma jiġu replikati minn għaqdiet oħrajn. Dan huwa proġett ieħor finanzjat mill-VOPS taħt il-Kunsill Malti għas-settur. Proġett illi jgħin liż-żgħażagħ f'dan il-qasam fl-isports b'tali mod li jkunu jistgħu jipparteċipaw u jkunu jistgħu wkoll jilagħbu f'ambjent iżjed san. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat fissret is-sodisfazzjon tagħha dan il-proġett li se jsaħħaħ il-komunità in ġenerali. Nagħmlu ħafna f'din it-tip ta' kollaborazzjoni, stakeholder importanti li jkollna magħna għaqdiet volontarji ta' dan il-livell li jkomplu jwasslu l-messaġġ mhux biss ta' saħħa ma' wkoll tal-isports fil-komunitajiet tagħna.